għamlu dan b'tifkira tiegħi. L-aħħar parti ta' dan il-vers, għamlu dan b'tifkira tiegħi, nafu li l-interpretazzjoni primarja tiegħu qed jirreferi għas-sagrifiċċju ewlieni tiegħu, illi bil-mewt u l-awment tiegħu tagħna il-ħajja ta' dejjem. Però jekk nidħlu daqsxejn iktar fil-fond tiegħu dawn, nistgħu naraw illi jekk ngħidu għamlu dan b'tifkira tiegħi. Nistgħu nifhmu wkoll vera ngħidu għamlu dan b'tifkira tiegħi. Imma ma tfissirx ukoll f'ubbidjenza bit-tifkira tiegħi illi irid nagħti ċerta ubbidjenza qabel ma nista' ngħid hemm it-tifkira. Importanti nagħmlu eżami ġo fina, naraw min hemm qed ipoġġi fit-tron ta' qalbna. Naraw min qed jikmanda hux int jew Sidna Ġesu Kristu, hux li qed tajt int li qed tgħidilna l-kelma mqazza. Fejn qed nimxu, jekk hux lem jew law, x'qed nażlu aħna, jew x'qed itina l-mulej mill-kelma tiegħu. U ħanġib daqsxejn analoġija żgħira b'istorja. Immaġnaw din ix-xena, għandek persuna għaddejja fit-triq, mixja, u f'ġenb ta' din it-triq tara wieħed makus bil-ġuħ, m'għandux ħwejjeġ, mitluq, u dal-persuna taraħ u tiġi ħniena minnu. U tgħidlu imxi miegħi, ħan intik tiekol, intik x'tilbes tinħasel, u intik saqaf fejn toqgħod. U dak ċassat jibqa' jħares lejn dan jgħidu grazzi ħafna, u jmur miegħu. U ma mexxina lejn it-triq jgħidlu issa kif naslu, inħasel u xawer, ara xi tittiekol, tiegħi qisu tiegħek. U x'in jasal lejn il-bib tad-dar tal-għajn l-adba. Dan jgħidlu grazzi tal-li qed tagħmel miegħi, għallu ħadd ma sibt tant qalb tajba xi ħadd iħenna li daqshekk. Qabel ma jidħol il-bib jgħidlu issa jitlu dak il-bib li ngħid jien, mhux li tajt int. Taħsbu li sit id-dar se jħallih jidħol ġo dik id-dar? L-istess ħaġa du naħsbu aħna. Ngħidu li nafu l-Kristu billi biss nafuh, jew ngħidu li nafu l-Kristu billi jagħmel magħna. Illum smajna unifikazzjoni tal-kliem u tat-talim. Dejna b'Ġew, kon Platoni, il-Pastor, il-fidi. Il-fidi qawwija li verament dik il-fidi se ġanna titfana quddiem ġiex toroq. Jew ħanimxi wara Kristu, jew ħanimxi wara d-dinja. Jew ħanagħmel bħal dan li ngħid jien, jew inkella ħanagħmlu kif qalet Marija, ikun hawn jien fil-qaddej tal-mulej, ikun minni skont kelmtek. U li naqsmu dan il-ħobs, u li nxorbu dan l-imbit. Jurina u jfakkarna illi bil-fidi biss nistgħu naraw il-glorja tal-ħajja ta' dejjem. B'xejn ma nagħmlu aħna, mhux bix-xogħol, ma bil-qawwa ta' Kristu. Illi dak li wettaq fuq is-salib, il-mewt u l-qawmien tiegħu, id-demm li xerret tad-dinja biex aħna nitnattfu mid-dnub, biex verament il-kelma tiegħu saret ħajja, kif Ġon stess qal. Il-kelma saret bniedem u għammar fostna. Il-kelma talla ġitim xandra lina biex narfu li ben waħdini talla li it-triq hija waħda biss, Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk l-aħwa niftakru f'dan il-moment li kemm verament li jekk verament irridu nkunu parti mis-saltna talla, li naċċettaw l-Kristu f'ħajjitna u nimxu mat-talim u niftakru li bil-mewt u l-qommin tiegħu l-istorja tal-bniedem inbidlet, li konna destinati għad-dlam u l-qerd eterna. Imma Alla bil-qawwa ta' Kristu bidel l-istorja u mid-dlam tefana għad-dawl tal-ħajja ta' dejjem permezz tad-demm